L-Odwa tajba. Nilqawkum magħna illum il-ġimgħa 5 ta' April, il-ħin saru d-9:09 għal din il-polza ta' dħul fi-skejjel ta' Knisja każijiet serji tal-ewwel kriterju. Jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, se nkun qed immexxi din il-polza illum. Naħseb wara li l-bieraħ kellna l-ħatra tal-President il-ġdid, ta' min nirringrazzjaw l-ewwel nett il-President Emeritu llum Dr. George Vella tas-servizzi li ta' matul dal-aħħar snin u nifirħu lil Dr. Miriam Spiteri Depono l-ħatra tagħha u nifirħu l wkoll għad-diskorsi li hija għamlet. Il-figura ta' President hija figura li għandha taqqat, hija figura li għandha tagħti il-boxla morali ngħid jiena lil pajjiżna. Għalhekk nixtieq illi t-talba ħanibdew biha issa llum niddedikawha għaliha, niddedikawha għal kull min qiegħed fit-tmexxija fl-għażliet li huwa jkun qiegħed jagħmel u hija qed tkun qed tagħmel. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum ħafna dubietna bħalma naħfru menuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mit-teni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja milija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu Għaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela kif qedtilkom tajjeb illum għandna il-polza għall-istudenti li huma każijiet serji tal-ewwel kriterju, Sintja se tkun qed ittikom spjega tal-polozz diversi anke qegħdin nagħmlu f'din ix-xandira. Nagħti l-kelma lilek Sintja. Grazzi. Mela, Sinjuri, nitlob ir-reġija tella il-grafika numru 1. Hawnhekk għandukom breakdown ta' dak li xandarna f'Jannar biċ-ċirkolari u kif qegħdin issa jekk kien hemm xi kambjamenti miċ-ċirkolari ħaniddikjarawkom hawnhekk. Mela, fejn jitlu s-subien tal-ewwel sena sekondarja, tal-ewwel kriterju, hemmhekk konna ħabbarna illi kellna każ li ħa postu tal-impjegati, żewġ każijiet tal-aħwa, ħadu posthom fl-istess skola tal-aħwa, u 2 oħra li huma tal-aħwa u skola bla kontinwità li wkoll ħadu posthom. Mela hemmhekk għandna 5 li diġà sabu posthom ġall-iskejjel tal-Knisja. Għandna 24 illi kienu applikaw taħt il-każijiet serji minn skejjel bla kontinwità u minn Jannar law kellna każ ieħor illi f'Jannar kien iddikjarat mal-mainstream, però ħariġlu tip ta' statement, allura hawnhekk inqaleb mal-każijiet serji, allura hemmhekk bħala skola bla kontinwità għandna 25 applikant. Wara jom jiġi applikant minn djar tal-Knisja, dak ma sirlux polza, però ħansemmuh illum waqt il-polza tagħna, u mbagħad għandna 4 applikanti li l-ġenituri tagħhom jaħdmu fi skola jew li m'għandix post għas-subien jew inkella jaħdmu fi skola tal-bniet. Mela b'kollox hemmhekk naraw li għandna 35 applikant. Issa jekk inħarsu lejn il-postijiet, bħala regolamenti konna ddikjarajna li għandna 21 post, fuq iċ-ċirkulari konna ħabbarna li żdiedu 8 postijiet, però l-iskejjel oġobhom ituna post ieħor biex hemmhekk inkunu nistgħu indaħlu il-tfal kollha li ħerġin minn skejjel bla kontinwità. Mela għandna 9 postijiet, mela b'kollox jiġu 30 post, b'kollox għandna 35 applikant kif spjegajt aktar il fuq, ifisser illi sfortunatament 5 m'għandniex post għalihom. Ħassir il-polza biex jekk aktar il-qudiem matul is-sajf ikonna xi ħadd milli diġà qiegħed irreġistrat jew ħajġi rreġistrat ta' skola bla kontinwità ibiddel fehmtu jew jiċċaqlaq, hemmhekk ikonna l-postijiet lura f'idejna, jekk l-iskejjel hemmhekk joffru li jibqgħu bħala każijiet serji, nfakkarkom li tawna 9 postijiet żejda mill dak li kien hemm iddikjarat fuq ir-regolamenti, ġifieri l-iskejjel għandhom kull dritt li jekk jitbatta l-post jitolbu li jerġa' jdur lura għall-mainstream mhux jibqa' bħala kasserju. Imma jekk l-iskejjel jaċċettaw li jibqa' bħala kasserju, hemmhekk immorru skont il-ġerarkija u skont il-polza tal-lum. Għandna wkoll 3 applikanti minn tal-aħwa
illi huma għal skejjel li m'għandhomx postijiet disponibbli. Min kun fil-polza skont ir-ranking ta' skola bla kontinwità, l-għażla tagħhom ħassir online fit-2 ta' Mejju fit-3 ta' wara nofsinhar. Ħatirċievu minn għandna email fejn hemmhekk ħanarġgħu nfakrukom ir-ranking li ħatirċievu llum u ngħidulkom ukoll l-iskejjel x'tip ta' support se jilqgħu. Mela minnu one-to-one, jkun jista' jażel mill-iskejjel li joffru one-to-one, dawk li huma shared same class jkun jistgħu jażlu mill-iskejjel li qegħdin joffru shared same class, shared particular lessons u statementing in process. Dik tirċievu email fil-ġranet li ġejjin qabel it-2 ta' Mejju. Nfakkarkom li bħalissa għaddejjin bil-polot back to back, ġifieri tuna ftit ċans sinjuri li nibatulkom din l-email. Okay? Mela nitlob ir-reġija tneħħi l-grafika ħalli nibdew il-polza tal-sekondarja Subin. Grazzi. Grazzi ħafna. Sintja għal dik l-ispjega, infakkar li l-proċess kollu ikun qed isir taħt l-iskrutinju tan-notar ta' Dr. Robert Aquilina, ringrazzjawh lillum qiegħed magħna wkoll. Iktar tard nirringrazzja kollegi kollha li qegħdin jassistu f'dan il-proċess kif qed taraw qed jinfetaħ l-envelop li fih hemm l-ismijiet tat-tfal kollha li huma applikati f'dan il-grupp. Hekk issa se jkun hemm daqsxejn tidwira tal-urna u nibdew intellaw l-ismijiet. Nifhem l-ansjetà li jkun hemm fost il-ġenitur, nirringrazzjakom tal-fiduċja dejjem toffru fina. Infakkar l-edukazzjoni tiġi offruta sew fl-iskejjel kollha f'pajjiżna bl-aħjar sforzi possibbli, sew dawk tal-Knisja tal-Istat indipendenti. Nieħdu pjaċir ovvjament dawk li jiġu fl-iskejjel tagħna imma nagħmlu kuraġġ il kulħadd. Grazzi ħafna Gejtu. Litra M 1001 M1001. M1069 M1069 M1080 M1080. Bekk nerġa' ngħaddi l-kelma lura l-Sintja ħa tagħmel summarju ta' dawn l-ismijiet li għadna kif tellajna f'dan il-grupp. Mela dan il-grupp li tellajna kienu Subin għall-ewwel sena sekondarja, għannessaq daqsxejn taħalli tiġbed. Mela u kienu l-grupp tal-one-to-one. Għandna 3, mela l-ewwel wieħed huwa M1001, it-tieni huwa M1069, it-tielet huwa M1080. Issa ngħaddu biex intellaw il-grupp tax-shared same class fejn għandna 9. Ringrazzjak. M1066 M1066 M1020 M1020 M1048 M1048 M1041 M1041 M1023 M1023 M1028 M1028 M1076 M1076 M1077
M1010 M1010 M1008 M1008 u bekk għadna dan il-grupp ukoll, nerġa' ngħaddi l-kelma lura lil Cynthia. Mela l-grupp tal-Form 1 Boys shared same class. L-ewwel wieħed M1066, it-tieni M1020, it-tielet M1048, ir-raba' M1041, il-ħames M1023, is-sitta M1028, is-seba' M1076, it-tminja M1010 u d-disa' M1008. Issa ngħaddu ħalli ntellaw il-grupp ta' Shared Particular Lessons u hawnhekk għandna 10 applikanti. Ekku. Ringrazzjak. M1712 M1712. M1042 M1042 M1052 M1052 M1043 M1043 M1029 M1029 M1004 M1004 M1014 M1014 M1061 M1061 M1068 M1068 M2021 M2021 u hekk għadna wkoll dan il-grupp ta' 10 illi għandhom shared particular lessons. Nerġa' ngħaddi l-kelma lura lil Cynthia. Grazzi. Mela dan il-grupp ta' Shared Particular Lessons Form 1 Boys għandna l-ewwel wieħed huwa M1712, it-tieni M1042, it-tielet M1052, ir-raba' M1043, il-ħames M1029, is-sitt wieħed M1004, is-seba' M1014, it-tminja M1061, id-disa' M1068 u l-10 M2021. Issa ngħaddu għal grupp ta' Statementing in Process li għandna 3 applikanti. Ekku. Thank you Cynthia u thank you wkoll Kejtu li bil-paċenza kollha jkun qiegħed iħoll ir-rubber band. Ekku. Grazzi ħafna. M1827 M1827 M2135 M2135 M1059 M1059 u bekk għalaqna wkoll dan il-grupp ta' 3 studenti subien illi għandhom statementing in process. Ngħaddi lura il-kelma lil Cynthia. Mela l-grupp tal-Form 1 Boys Statementing in Process, l-ewwel wieħed għandna M1827,
it-tieni M2135 u t-tielet M1059. U hekk għalaqna l-gruppi ta' skejjel bla kontinwità. Issa warahom, kif spjegajt l-ewwel fil-grafika, għandna tifel illi huwa mid-djar tal-Knisja u għandu support tal-1-to-1 li huwa M1033. Kif spjegajt fil-bidu, postijiet għandna għal ta' tfal ta' skola bla kontinwità. Kif spjegajt l-ewwel jekk inqalgħu il-postijiet għax xi ħadd jiċċaqlaq mill-post li jkun għażel, jitlaq f'xi skola oħra, hemmhekk inkomplu skont il-polza tal-lum. Ġifieri rridu mmorru għand dan it-tifel l-ewwel. Inkomplu bil-polza u issa ħantellaw il-grupp tal-1-to-1 ta' tfal ta' impjegati fi skola oħra fejn għandna żewġ applikanti. M1057 M1057 M1031 M1031. Lura kelma lil Cynthia. Sakemm nagħtu ċans li nkunu qegħdin nistgħu nwaħluhom. Mela, għandna l-grupp tas-subien l-ewwel sena sekondarja kriterju 1G, mela il-ġenituri tagħhom huma impjegati f'xi skola oħra jew fi skola li ma setgħux idaħħlu il-wliedhom hemmhekk minħabba li ma m'hemmx dħul fil-sekondarja, mela l-ewwel wieħed huwa M1057, it-tieni wieħed huwa M1031. Issa għandna grupp ta' żewġ applikanti tal-istess kriterju tal-impjegati fi skola oħra illi għandhom is-support ta' shared same class. Grazzi Cynthia. Grazzi anke Felicia Nurgejtu li qegħdin jiddu paċenzja li tellaw l-ismijiet bil-kwiet u bil-qalbu kollu. M1062 M1062 M1053 M1053 u bekk għalaqna dan il-grupp ta' 2 ukoll. Lura l-Cynthia. Fil-waqt li nirringrazzjaw ukoll Annelies li qed tieħu ħsieb twaħħlilna l-ismijiet kollha fidejk. Mela, il-grupp ta' sekondarja subin, kriterju 1G impjegati fi skola oħra, is-support ta' shared same class. L-ewwel wieħed huwa M1062 u t-tieni wieħed huwa M1053. U hekk għalaqna il-polza tal-ewwel sena sekondarja għas-subien. Issa ħanaddu għall-polza ta' l-ewwel sena sekondarja bniet, ħanitlob lill-Reġija tella lill-grafika numru 2 biex hawnhekk nagħti ftit spjegazzjoni lill-ġenituri ta' dan il-grupp. Mela, fejn jitlu il-bniet ta' l-ewwel sena sekondarja, konna xandarna illi kellna żewġ applikazzjonijiet minn tfal ta' skejjel bla kontinwità u għandna żewġ applikazzjonijiet minn tfal ta' dar tal-Knisja. Mela hemmhekk għandna 4 applikanti. Skont ir-regolamenti kellna żewġ postijiet, skejjel offrewna żewġ postijiet oħra, għalhekk ifisser li għandna 4 postijiet, 4 applikanti jfisser li kulħadd għandu post. Ħassir il-polza ta' skola bla kontinwità, reġistrazzjoni tagħhom issir aktar il-qudiem fil-ġimgħat li ġejjin bit-telefon, warahom imbagħad inċemplu il-tfal tad-djar tal-Knisja. Mela hawnhekk nitlob ir-Reġija tneħħi l-grafika. Hawnhekk għandna l-ewwel sena sekondarja bniet skola bla kontinwità, għandna tifla shared same class, mela hemmhekk m'għandniex għalfejn noqogħdu ntellawhom mill-lurna li hija M1030 u għandna tifla li għandha support ta' shared particular lessons li hija M1056.
Mela hemmhekk għaqqadna il-grupp ta' skola bla kontinwità tal-ewwel sena sekondarja bniet. Issa ħanaddu għall-informazzjoni u għall-polza tal-ewwel sena primarja subin. Nitlob il-grafika il-reġija, skużawni, it-tella grafika numru 3 ħalli nagħti spjegazzjoni l-ġenituri tal-ewwel sena subin. Mela hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq applikanti tal-ewwel kriterju. Tat-tielet kriterju nfakrukom li l-polza tagħkom tibda fl-10:30. Mela, hawnhekk iddikjarajna fi f'Jannar illi għandna 3 applikazzjonijiet tal-impjegati, 10 tal-aħwa u applikazzjoni oħra tal-aħwa u skola bla kontinwità. Mela dawn l-14 diġà ħadu posthom fi skola li kienu eligibbli għalija skont il-kriterju tagħhom. Għandna wkoll 13 l-applikant li applika bil-kriterju ta' skola bla kontinwità u minn Jannar law kien applikant illi f'Jannar kien iddikjarat taħt il-mainstream, però inbidel il-każ tiegħu sar waqa' taħt il-każijiet serji u hawnhekk allura bħala skola bla kontinwità għandna 14, però dak li diġà daħal fl-iskola tal-aħwa, però iddeċida li jmur fil-polza wkoll ta' skola bla kontinwità ħajkun fil-polza tal-lum, jiġifieri fil-polza ta' skola bla kontinwità għandna 15 l-applikant. Warahom għandna 3 applikanti bil-kriterju ta' impjegati fi skola oħra, mela totali ta' applikanti għandna 31. Fir-regolamenti konna ddikjarajna li għandna 26 post, skejjel tawna 5 postijiet minn Jannar lawn tawna post ieħor biex inkunu nistgħu nakkomodaw l-applikanti kollha għalhekk għandna 31 post għandna post għall-applikanti kollha. Ir-reġistrazzjoni ta' daw l-applikanti ġifi ta' skola bla kontinwità u ta' l-applikanti ta' l-impjegati fi skola oħra ħajsir online fid-9 ta' Mejju u tibda fit-3 ta' wara nofsinhar. Nibatulkom email nfakrukom bir-recorder number tagħkom kif ukoll intukom informazzjoni skola x'tip ta' support tista' tieħu biex intom dakinhar tad-9 ta' Mejju u mbagħad tkunu tistgħu tagħżlu mill-iskejjel skont is-support li qegħdin joffru. Mela issa ħanibdew il-polza ħanibdew bil-grupp tal-1-to-1 fejn hemmhekk għandna 10 applikanti. Grazzi ħafna Cynthia, jien apprezzaw anke t-trasparenza u r-rigorożità tal-proċess kollu, grazzi tal-ħidma kollha li tkun għaddejja. Grazzi Felicien, gejtu qed titellgħanna l-ewwel isem u ħajku qed inewwilunna. Grazzi ħafna. M1045 M1045 M1060 M1060 M1058 M1058 M1078 M1078 M1073 M1073 M1015 M1015 M1046 M1046 M1072 M1072 M1022 M1022
M1063 M1063 mill-li qed nara dan kien l-aħħar isem numru illi tellajna għalhekk Cynthia se tkun qed tittina s-sommarju. Mela, il-polza tal-ewwel sena primarja Subin, il-grupp li għandu s-support ta' 1-to-1, mela l-ewwel wieħed M1045, it-tieni M1060, it-tielet M1058, ir-raba' M1078, il-ħames M1073, is-sitta M1015, is-seba' M1046, it-tminja M1072, id-disa' M1022 u l-10 M1063. Issa ħanaddu biex intellaw il-polza għal grupp ta' żewġ applikanti li għandhom support shared same class. Grazzi ħafna Cynthia. Thank you. M1039 M1039 M1049 M1049 U bekk laqna wkoll dan il-grupp żgħir ta' shared same class Subin l-ewwel sena primarja u Cynthia se tkun qed taqrawhom mill-ġdid. Mela dan huwa r-rank ta' dan il-grupp ta' shared same class, mela l-ewwel wieħed M1039 u t-tieni M1049. Issa ngħaddu għal polza li jmiss fejn għandna żewġ applikanti, is-support tagħhom għadu fil-proċess mela statementing in process. Grazzi. M1692 M1692 M1071 M1071 u bekk laqna fil-fatt ekku tfixkilti jiena il-grupp ukoll u b'dan qed nagħlqu l-ewwel sena Subin student li ġejjin minn skejjel mingħajr kontinwità. Cynthia lura fidejk. Mela l-grupp ta' statementing in process, l-ewwel wieħed għandna M1692 u t-tieni wieħed huwa M1071. Issa ħanaddu għal grupp ta' 3 applikanti li huma taħt il-kriterju 1G impjegati fi skola oħra. M1016 M1016 M1017 M1017 M1018 M1018 u bekk laqna wkoll dan il-grupp Subin tal-ewwel sena primarja ta' tfal ta' impjegati fi skejjel oħra. Lura l-kelma lil Cynthia ħadd taqra s-sommarju. Mela, il-grupp kollha għandhom 1-to-1, l-ewwel wieħed għandna M1016, it-tieni M1017 u t-tielet M1018. U hekk nikkonkludew il-polza tal-ewwel sena primarja Subin. Issa ħanaddu għall-polza tal-ewwel sena primarja bniet, nitlob ir-reġija ittella l-grafika numru 4. Mela hawnhekk fejn jitlu il-bniet tal-ewwel sena primarja tal-ewwel kriterju, xandarna li kellna applikanta ta' impjegata li ħadet posta, kellna applikanta f'Jannar minn tal-aħwa però minn dak iż-żmien law ma ħarġilix is-support allura nqalbet mainstream, dawn it-tnejn diġà ħadu posthom fi skola tal-Knisja, għandna applikanta waħda li hija minn skola bla kontinwità, għalhekk għandna żewġ applikanti li ħadu jew ħajjeħdu posthom fl-iskejjel tal-Knisja. Għandna 10 postijiet skont iddikjarajna fir-regolamenti ma ċċaqlaq l-ebda post, inneħħu dawn it-tnejn għalhekk jifdal 8 postijiet li dawk imbagħad nispjegawhom għal tat-tielet kriterju.
l-applikanta ta' skola bla kontinuità tirċievi telefonata minn għandna fil-ġranet li ġejjin fejn offrula il-postijiet mill-iskejjel li għandna skont is-support li għandha. Hawnhekk għandna nitlob ir-reġija tneħħi l-grafika, grazzi. Mela, l-applikanta ġejja minn skola bla kontinuità li hija statementing in process hija M1051. 1051. U hemmhekk spiċċajna il-polots li jirrigwardjaw l-ewwel kriterju. Infakkarkom li mal-tat-tielet kriterju nkunu magħkom għal-ħabta tal-10:30 u nagħtu rendikont polza kif għamilna f'tal-ewwel kriterju. Fidejk, Dr. Missu. Għalhekk nirringrazzjak Cynthia, bekk naslu għal tmiem din l-ewwel polza ta' dalodu, kif qalet tajjeb Cynthia fl-10:30 se nkunu qegħdin ingħaqdu għall-istudenti applikanti tat-tielet kriterju. Nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nibda bir-ringrazzjamenti Cynthia Kassar li qed taraw fuq il-lemin tiegħi, Miss Annalise Tabone, Miss Amelia. Llum mhux qiegħda magħna ma nirringrazzjaw xorta waħda, Kalleja li spiss tkun magħna tagħti assistenza, is-Sur Gejtu Farrugia, Miss Felicien Bogetta, in-Nutar Dr. Robert Aquilina, Miss Dajem Merċiqa li qed tissistina mill-uffiċini tagħna fuq it-telefon, uffiċjali li qegħdin jassistuna mill-Kura tal-Arċisqof speċjalment fejn jiġi t-teknoloġija, l-uffiċjali kollegi tagħna fis-Segretarjat Edukazzjoni Nisranija għall-ħidma sfiqa li tkun għaddejja ħin kollu kapijiet l-iskejjel ta' Knisja llum l-aħħar ġurnata mistrieħ più o meno tagħhom nhar it-tnejn jerġgħu jinfetħu l-bibien għat-tielet term ta' din is-sena akademika. Nirringrazzjaw lill-media ta' din it-trasmissjoni minn ġdid nifirħu lill-President ġdida tagħna lil Dr. Miriam Spiteri De Bono u nawgurawla minn qalba niltaqgħu ma' minn minnkom ħajkun magħna fil-ħin tal-10:30. Nirringrazzjawkom. Ġodda tajba. Waħda barra. Tajjeb. Limis. Amelia, naħseb tawdiet. Nispera l-qegħdin maqtuwajn. Aħna dan, no? Nistgħu nitkellmu.